Bil-folla ħerqana tisimgħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qasam ukoll viżjoni li jrid jara biex iċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż tassew ikunu inċentivati li jużaw it-trasport pubbliku. Jien nixtieq immorru għal sitwazzjoni fejn jekk inti tuża tal-linja tingħata l-flus biex tuża tal-linja, hemmhekk irid nasal. Għax dak l-inċentiv, għax dak huwa l-inċentiv, mela l-inċentiv li noqgħod nabbil in-nies bit-taxxi. Jekk il-persuna li taqtala qalba milli jkollha karozza, mhux tagħmilha l-karozza aktar expensive tikkumpensa talli tuża trasport pubbliku, l-hemmhekk iridu naslu. Ejja nibdew bl-ewwel viżjoni l-trasport pubbliku jkun b'xejn, imbagħad waħda tibni fuq l-oħra qal il-Prim Ministru li saħaq ukoll kif biex din il-viżjoni titwettaq pajjiżna jrid jibqa' jirreġistra surplus. Spjega kif pajjiżna jrid ikun minn tal-ewwel li jaqleb għal karozzi elettriċi u dan kollu qed imur id fit mal-investiment li qed isir fit-toroq ta' pajjiżna fuq medda ta' 7 snin. Aħna rridu nkunu fost l-ewwel pajjiżi fl-Ewropa li nagħmluha u għawdex nibdew qabel Malta. Meta niddeċidu dik id-data, ngħidu min ħajkun qed ixtri karozza ġdida minn dik id-data l qudiem trid tkun karozza tal-elettriku. Dawn huma l-idejat tagħna dwar kif nimxu l-qudiem fil-qasam ta' trasport, ħadd ieħor igerger u m'għandux soluzzjonijiet ta' xejn. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal ukoll il-ħsibijiet inkonsistenti tal-oppożizzjoni ta' Delija imorru lil billi l-ewwel jitkellmu kontra l-barranin f'pajjiżna imbagħad iridu li Malta ssir ċentru tal-immigrazzjoni. U għalhekk li l-viżjoni hija importanti għaliex preżentament ma tistax tieħu lill-oppożizzjoni bis-serjetà fuq diversi oqsma għal Joseph Muscat. Il-Prim Ministru semma wkoll iż-żidiet lill-għalliema u kif dawn fil-fatt mhux naqsu fis-settur edukattiv iżda l-istatistika turi iswed fuq l-abjad li n-numru ta' għalliema żdied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.